Beppe Fenekadami ftaħar dwar dak kollu li jagħmel il-Gvern ta' Lawrence Gonzi f'din il-leġislatura. Jiena naħseb inkun ġust hekk ngħid illi dan il-Gvern dawn l-aħħar 4 snin għandu track record pożittiv ħafna oqsma. Jiena Mr. Speaker nivvota kontra il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni għax aħna għandna Gvern li għandna track record eċċellenti fil-qasam tas-saħħa. Beppe Fenekadami qal li huwa gburi li se jivvota kontra l-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern immexxi minn Lawrence Gonzi. Jiena gburi li iva ħanivvota kontra il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Jiena gburi li jiena forma parti minn dan il-Gvern, il-Prim Ministru tiegħi, il-Prim Ministru ta' dan il-pajjiż, ilu jgħid li għandna niġġudikaw għandkom il-poplu għandu jiġġudika lilna fuq dak li tajt, fuq dik li tagħmel u kollox fuq ir-riżultati. Clyde Puli qal li ma jistax jifhem għala l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni ta' sfiduċja. Qal li l-Partit Nazzjonalista mhux qaċċana l-poter. Aħna ta' din in-naħa l-aħna ċana u lanqas ikkakmati mal-poter. Tkellem ukoll il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek li qal li l-Gvern ta' Lawrence Gonzi jibqa' magħruf għalkemm naqqas il-pis tat-taxxa. Komplejna innaqsu il-pis tat-taxxi fuq il-poplu Malti u Awċi. Fil-fatt Malta kienet fost il-ftit illi l-pis tat-taxxi kompla jonqos meta kkomparat mal-livell ta' tkabbir tal-ekonomija. Il-Ministru għal-Għawdex, Giovanna De Bono sostniet li bwiċċa minn qudiem tgħid li qatt ma kien għaddej daqshekk xogħol f'Għawdex kemm sar fl-aħħar snin. Ħawlu aktar minn 3000 siġra u arbuxelli fil-Mġar Grove u inħawi oħrajn. Risa wkoll lejn il-fażi konklusiva ix-xogħol fuq il-ġnien tal-familja ġnien f'Marsal Forn. Id-diskussjoni fil-Parlament kompli matul il-jum tal-erba' fejn mistenni jintervjeni Franco De Bono.